bat illi mixxew kerfajt bħal-fda għajn indunajt li tħobbni ta' vera u meta lilek rajt fuq spallejk li jinterfajt mill-fondo int li lajt fawwarti bilena lil-qalbi intirbat xidnubi bil-qawwa sħaqt għax b'mewtek li fdejt salvajtni għal dejjem int li liberajt minn ħajja assurda u li veru tajt vera ħajja bla tmiem xin intbaħt li mixxew kerfajt bħal-fda għajni dunajt li tħobbni ta' vera u meta lilek rajt fuq spallejk li jinterfajt u mill-fondo int li lajt fawwartni bil-lena iva tajtni l-ferħ Ġesu